Permezz ta' digrit iffirmat mill-Isfijiet Maltin, il-Knisja Maltija ddiżassoċjat ruħha mill-Komunità Ġesu Salvatur. Dan wara li 5 xhur ilu l-Arċiddjoċesi ta' Malta flimkien ma' dik ta' Għawdex wafqet kummissjoni biex tisma' l-esperjenzi dwar din il-komunità mingħand persuni li xtaqgħu jirrakkontawhom. Id-digrit li nħareġ mill-Konferenza Episkopali Maltija jinnota għarfien żbaljat u mħawwad tat-tagħlim tal-Knisja. Qal kif din il-komunità tagħti interpretazzjoni fundamentalista tal-Bibja li jwassal biex wieħed isaħħaħ idejat bi preġudizzi li jmorru kontra l-kelma tal-Vanġelu. Hawn ġie ordnat ċaru tont li s-saċerdoti u reliġjużi m'għandhomx jieħdu sehem f'laqgħat organizzati minn din il-komunità u li l-laqgħat ta' din il-komunità ma jistgħux isiru fi knejjes jew f'kull proprjetà tal-Knisja. Id-digrit jgħid ukoll li l-lajċi m'għandhomx jattendu l-attivitajiet organizzati minn din il-komunità. Il-Kurja qalet li kien il-ġid spiritwali li se ħareġ mill-komunità l-allegat abbuż psikoloġiku ma jistax jiġi ġustifikat. Il-Monsinjur Hector Sherry, teologu u President tal-Kummissjoni Dottrinali tal-Konferenza Episkopali Maltija, qal li f'dawn l-aħħar xhur ġie studjat l-aspett teoloġiku flimkien ma' dak soċjoloġiku u psikoloġiku. Anke l-aspett psikoloġiku kif jiġu affettwati l-persuni li ħadu sehem fil-laqgħat. Kif ġiet affettwata l-imġiba tagħhom. Il-Knisja għalhekk bħala ħanina, kollha ħlewwa, qiegħda twaqqaf support team biex jgħin lil kull min għadda minn xi esperjenza ta' uġigħ jew ġie affettwat ħażin minn xi kuntatt li kellu mal-Komunità Ġesu Salvatur. Din il-komunità hija mmexxija minn Klajda Tart li 10 snin ilu kien wieħed mill-uċuħ prinċipali fil-kampanja ta' kontra dħul tad-divorzju f'pajjiżna.